Jidher li se jieħu fit-tul is-summit bejn il-mexxejja tal-gvernijiet Ewropej bit-tama li ntlaħaq qbil dwar il-budget Ewropew għas-snin bejn l-2021 u l-2027. Normalment qbil bħal dan jasal f'żewġ laqgħat straordinarji tal-Kunsill Ewropew. Madankollu l-President Charles Michel kien qed jittama li l-qbil jasal wara biss laqgħa waħda. Is-summit ta' jumejn fi Brussell u wieħed importanti għall-istati membri fosthom Malta li sa mill-2004 ilha tgawdi mill-eluf ta' miljuni ta' euro grazzi għas sħubija fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt ħafna qed jistennew li l-Prim Ministru Robert Abela iġib pakkett ta' fondi li kompli jibni fuq l-1200 miljun euro li kien ġab lejn pajjiżna gvern nazzjonalista immexxi minn Lawrence Gonzi. Wara nuqqas ta' qbil fit-tmiem l-ewwel jum tal-laqgħat il-ħamis. Matul il-jum tal-ġimgħa il-mexxejja kellhom qatt ta' laqgħat bilaterali u informali dwar diversi setturi. Dan anke wara li l-President tal-Parlament Ewropew David Sassoli iċċara li l-Parlament kollu qed jiġbed ħabel wieħed u mhux mistenni jaċċetta kwalunkwe pożizzjoni li se jkun qed jippreżenta il-Kunsill Ewropew. Minnaħa tagħhom il-mexxejja li jagħmlu parti mill-Partit Popolari Ewropew qed isostnu li tqassim tal-fondi Ewropej għandu jkun wieħed ġust u trasparenti. Fil-jiem li għaddew, il-Kumitat fih dan il-Parlament Ewropew dwar il-budgets spjega lil ġurnalisti li wieħed mill-prijoritajiet ewlenin u l-ambjent iżda anke l-immigrazzjoni u li tissaħħaħ is-saltna ta' dritt. Żgur li fost l-akbar sfidi għal mexxejja Ewropej jitluq tar-Renju Unit minn membru sħiħ, pajjiż li issa mhux se jkun qed ikompli jikkontribwixxi finanzjarjament.